Merħba tfal! Lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha. Ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba! Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll? Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Takru kem semmejna tipi ta' strumenti mużikali differenti? Il-kanzunetti li nħobbu nisimgħu kemm fuq it-television, kif ukoll fir-radju, huma kompożizzjoni bi strumenti kollha jdoqqu flimkien. Kompożizzjoni hija l-kitba tal-mużika. Persuna li tikteb il-mużika insejħula kompożitur. Fil-waqt li min jdoqq il-mużika ngħidulu mużiċist. Araw. Il-mużiċist li jkun qed jdoqx strument ikun jaf jaqra noti biex bekk ikun jista' jdoqq dak illi hemm miktub. Kemm qed jieħdu gost Żiżi u sħabha jitgħallmu dwar l-istrumenti tal-mużika. Kollha kemm huma se jibdew jitgħallmu u jipprattikaw biex idoqqu xi strument. Nunu diġà jitgħallem idoqq il-kitarra, imma issa se jibda jitgħallem kif idoqq il-pjanu wkoll. Toqgħ inna ftit noti Nunu. Dan u l-ħost tal-pjanu. Żiżi se tibda titgħallem iddoqq is-sassofonu. Issimgħuha daqsxejn. Joġobkom il-ħost tas-sassofonu? Kika trid titgħallem iddoqq it-tnabar. Urina x'qed titgħallem Kika. Baba se tibda titgħallem iddoqq it-tuba. Ħanisimgħu ftit baba. U tetu se jibda jdoqq il-kitarra tal-elettriku. L-aħwa tetu kif inta għaddej? Nisimgħuhom xi jdoqqu flimkien. Kull strument kapaċi jagħmel ħoss differenti. U bekk bihom inkunu nistgħu noħolqu ritmu u melodija. Immaġinaw meta dawn l-istrumenti kollha jiltaqgħu. Min jaf xi ġmiel ta' melodija? Meta dawn l-istrumenti jindaqqu kollha flimkien tinħoloq orkestra. Orkestra tkun magħmulha minn mużiċisti b'strumenti differenti u konduttur. Il-konduttur huwa dak li jmexxi l-orkestra billi juża bakketta, hekk araw. Il-mużiċisti kollha jkollhom manuskritt quddiemhom bin-noti li jridu jdoqqu kollha flimkien. Ħafna paċi u slim, saħħa u grazzi, kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax sama aħna nerġgħu narawk, nixtiequ lef tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk Anna, imma llum ser ngħidu ċaw.